Bl-imħabba li l-patruna titolari tan-Naxxar, Marija Bambina, waslet biex il-gazin tal-Banda Peace għamel replika tal-istatwa titolari li fil-ġimgħa tal-festa kulħadd se jkun jista' jgawdi wara li tinħareġ mal-banda u tittella fil-gallerija tal-gazin. Din l-istatwa xogħol l-iskultur Xon Saliba li ġiet inawgurata fl-2015 issa ġiet indurata bid-deheb u sarilha x-xogħol ta' żgraffir jiġifieri d-diżinn minqux fl-istatwa nnifisha. Tkellimna mal-Viċi President tal-Kumitat tal-Banda Peace, Edward Azzoppardi, li jagħmel ukoll l-iżgraffir fuq l-istatwa. Bissar l-iżgraffir, l-ewwel ovvjament għamilt id-disin ħadd diversi ritratti u mbagħad id-disin kemm jista' jkun joqrob lejn l-oriġinal. Mbagħad wara tagħmel bħal stencil, taqtaħħa mill-karti u taqtaħħa b'xafra apposta u tibda mbagħad bil-mod il-proċess tpinġi d-disin fuq l-istatwa u mbagħad tħaffru b'għodot apposta. Matul il-jum tal-ħadd, is-sala tal-gazin kienet miftuħa għan-nies biex setgħu jgawdu l-istatwa qabel tinħareġ fit-toroq tan-Naxxar. Bis-swit l-istatwa diġà stajna naraw il-pjanti ta' niċċa li s-soċjetà qed tippjana li tagħmel biex matul is-sena l-istatwa jkollha post xieraq u prominenti fil-gazin. Fl-ewwel ta' Settembru barra li ġiet inawgurata l-induratura, ippreżentajna wkoll disin għan-niċċa. Id-disin huwa ta' Joseph Mikallef li huwa skultur magħruf ħafna fix-xogħol tal-ġebla. Azzoppardi saħaq li mingħajr l-għajnuna tas-soċji l-oħra tal-gazin u l-kumplament tal-poplu Naxxari li jagħtu d-donazzjonijiet tagħhom għall-festa kieku dawn il-proġetti ma jkunux jistgħu jsiru u bl-istess mod il-festa ma tkomplix tikber minn sena l-oħra kif qed tagħmel. Dan kollu huwa xempju ta' kemm Marija Bambina tinsab f'qalb in-Naxxarin l-istess mod li kull wieħed u waħda minna nożżu l-patrun tar-raħal tagħna.